Għal darbohra l-medja tal-Partit Laburista inqabad f'gidba oħra, dan hekk kif artiklu kitbu li l-Partit Nazzjonalista m'għamilx sottomissjonijiet brabta mal-Viżjoni 2050, iżda fil-verità kien hemm ftehim li s-sottomissjonijiet l-ewwel jiġu preżentati lill-Gvern qabel ma jkunu pubblikati. Infatti kelliem mal-Partit Nazzjonalista qal li l-Partit Nazzjonalista kien sorpriż bl-artiklu tal-wan dwar din il-materja, bil-Partit Nazzjonalista jistenna li jkun hemm komunikazzjoni interna aħjar fih dan il-Partit Laburista. Apparti minn hekk il-Partit Nazzjonalista konferma li hemm data li ilha fissa meta delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista se tintaqa' ma' rappreżentanti tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru u l-Ministeru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u Proġetti Strateġiċi. Il-Ministeru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u Proġetti Strateġiċi kien ippreżenta d-dettalji lil delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista waqt laqgħa bejn il-partijiet dwar il-Viżjoni Malta 2050. Il-Partit Nazzjonalista se jimxi bl-istess mod kif mexa l-Ministeru u kif diġà miftiem mal-Ministeru stess u fil-laqgħa li hemm skedata se jippreżenta l-pożizzjoni tiegħu qabel ma din tkun ippubblikata. Intant il-Partit Nazzjonalista sostna li din kwistjoni ta' interess nazzjonali u li ħadd m'għandu jdaħħal il-partiġjaniżmu politiku.